Merħba tfal, jien Christina u nilqakom għal rokna oħra tal-programm Naqraw flimkien tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu. Illum se naqraw il-ktieb ta' l-Aġenzija b'disinji ħelwin ta' Naomi Gatt. Il-ktieb jismu Min hu l-Isbaħ. Min hu l-Isbaħ? Kitba tal-Aġenzija, disinji ta' Naomi Gatt. Darba waħda farfet li jismu Frillinu tar filgħoli fis-sema ħdejn l-isħab. Fit-8 ta' filgħodu, sħaba ħamra qalet: jien l-isbaħ sħaba fid-dinja għax jien ħamra u t-tuffieħ huwa aħmar bħali. It-tuffieħ huwa speċjali. L-aħmar huwa l-aqwa. Frillinu, sħaba ħamra, it-tuffieħa. Fid-9 ta' filgħodu, is-sħaba oranġo qalet: jien l-isbaħ sħaba fid-dinja għax jien oranġo u l-larinġ u oranġo bħali. Il-larinġ hu speċjali. L-oranġo hu l-aqwa. Fl-10 ta' filgħodu, is-sħaba s-safra qalet: jien l-isbaħ sħaba fid-dinja għax jien safra u l-banana hi safra bħali. Il-banana hi speċjali. L-isfar hu l-aqwa. Jien safra fil-11 ta' filgħodu, is-sħaba ħadra qalet: jien l-isbaħ sħaba fid-dinja għax jien ħadra u s-siġar huma ħodor bħali. Is-siġar huma speċjali. L-aħdar huwa l-aqwa. F'nofsinhar, is-sħaba l-blu qalet: jien l-isbaħ sħaba fid-dinja għax jien blu u l-baħar u blu bħali. Il-baħar hu speċjali. Il-blu hu l-aqwa. ċuff, ċuff. Fis-sija ta' wara nofsinhar, is-sħaba indigo qalet: jien l-isbaħ sħaba fid-dinja għax jien indigo u l-bellus hu indigo bħali. Il-bellus hu speċjali. L-indigo hu l-aqwa. Fis-satejn ta' wara nofsinhar, is-sħaba l-vjola qalet: jien l-isbaħ sħaba fid-dinja għax jien vjola u l-fjuri li jsejħulhom vjola huma vjola bħali. Il-fjuri vjola huma speċjali. Il-vjola hu l-aqwa. Jien vjola. Fit-3 ta' wara nofsinhar, Frillinu sema ħafna ħsejjes. Is-sħab beda jitkellem kollu f'daqqa. L-istorbju beda jiżdied. Frillinu sema l-vuċi ta' sħaba ħamra, ta' sħaba oranġo, ta' sħaba safra, ta' sħaba ħadra, ta' sħaba blu, ta' sħaba indigo u ta' sħaba vjola. Bdiet ġlieda ħarxa bejn l-isħab kollu kuluri. Bdiet nieżla x-xita
u bdew ifaqqaw is-sajjetti. Fl-4 ta' wara nofsinhar, Frillinu tefa' raġġ abjad ta' dawl qawwi fis-sema u ġara xi ħaġa maġika. Bum! Bum! Rubu! Is-sema kien mimli kuluri, kien hemm awsalla kbira u sabiħa. Kien hemm il-kulur aħmar, il-kulur oranġo, il-kulur isfar, il-kulur aħdar, il-kulur blu, il-kulur indigo u l-kulur vjola. Frillinu qal, meta l-kuluri kollha jingħaqdu flimkien, kulħadd ikun ferħan. Ejjew inkantaw il-kanzunetta tagħna. A għall-aħmar, a. O għall-oranġo, o. I għall-isfar, i. A għall-aħdar, a. B ta' blu, b. I għall-indigo, i. V ta' vjola, v. Min hu l-isbaħ? Kulħadd hu speċjali u uniku. Flimkien nagħmlu dinja aħjar, isbaħ u iktar speċjali. Grazzi tfal tal-li segwejtuna u nispera li l-istorja oġbitkom ħafna. Minn din l-istorja tfal, għal dawk minnkom li jħobbu jpinġu, tistgħu tpinġu xi qawsalla sabiħa, jew tagħmlu xi sħab sabiħ bil-kuluri tal-qawsalla. Tistgħu idduru xi dawra mad-dar u taraw x'għandkom bil-kulur tal-qawsalla. Jista' jkun frott, jista' jkun ħaxix u jistgħu jkunu oġġetti fid-dar. Ħudu ritratt u ibagħtuhomna. Aħna neħdu gost bihom. Grazzi tfal. Saħħa.